flying high. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm free, let go. Shauna Vassallo tifla ta' tlettax-il sena minħal Tarxin il-ħad fil-axija ħadet sem fil-programm Io Canto prezentat minn Jerry Scotti. Vuċi fenomenali, konfidenti u b'interpretazzjoni impeccabli tal-kanzunetta Feeling Good ta' Michael Bublé, il-kantanta Maltija ħallit lil-Claudio Cecchetto, Mara Majonki u Flavia Cercato u mhux wisq inqas lil-Jerry Scotti impressjonati bit-talent tagħha. One News iltaqa' ma' Shauna lejliet li terġa' tmur Milan biex terġa' tippartecipa fil-programm li huwa segwit minn miljuni ta' telespettaturi dwar x'kienet ir-reazzjoni tagħha meta saret taf li ntażlet minn Mara Majonki. Ma stajx nemmen laqgħa' xejn, imma stajt nemmen naqra ovvja, imma l-ħaġa li bdejt ngħid wasalt sa l-post kien biżdejja tal-li mbagħad li sirt naf li rġajt reġa' tiela jien. L-emozjoniet li kollok ma tistax tiddeskrivihom. Shauna lilha tkanta l-dawn l-aħħar tliet snin tkellmet dwar xi fissera li għall-kant u kif qed tħossha li ser terġa' tmur tkanta fuq l-istazzjon Canale Cinque. Fuq il-kanta xi jisu f'kull emozzjonijiet li jkolli, eżempju dwejja ferħ, dejjem il-mużika jispeċita tgħinni u illi minn dukon żgħira dejjem nixtieq inkanta, jiġifieri l-kant dejjem xi ħaġa parti minn ħajti ħa tkun. Ġitata ħafna. Edha nibza naqra wkoll, imma issa ħanħoss niżjed konfidenti x'ilħaq drajt il-park u naf x'irid nagħmel ukoll biex nur l-emozjonijiet, ġifieri naqa' aħjar did-darba. Shauna Vassallo xtaqgħet tgħaddi messaġġ liż-żgħażagħ tal-età tagħha. Nixtieq ngħid thank you lill-familja tiegħi, lill-għaliema ġrina t-tard, lill-bieb kollha tiegħi li supportjawni u nixtieq ngħaddi messaġġ żgħir. Jekk għaw ħafna tfal li għandhom il-ħolma li jikantaw u li jmorru fuq xi programm, ibqgħu dejjem komplu bil-ħolma tagħkom għax jiena l-ħolma tiegħi tissir vera, allura saret tiegħi ta' kulħadd kapaċi ssir. L-erba Shauna titlaq lejn Milan bit-tama li tasal sal-fażi finali ta' Io Canto.